getting your house in order hija importanti. Jiena kont qed nimmaġina li wara li ġara f'Jannar kien l-apiċe tad-diffikultajiet li kellu l-Partit Nazzjonalista fil-verità minn ġurnata l-oħra joħorġu aktar diffikultajiet. Din hija l-opinjoni ta' Dr. Andrew Azzopardi, lecturer fl-Università ta' Malta u Xandar fuq ix-Xandir Nazzjonali. Is-sitwazzjoni hija kif għadt diversi drabi untenable u rridu insolvuha mhux għal ġid tal-Partit Nazzjonalista biss, għax importanti li jkollok partiti b'saħħithom, imma għal ġid tad-demokrazija biex inkunu nistgħu dal-pajjiż nifukaw fejn għandna nifukaw. Dan kollu qed jinkwita lin-nies għal Azzopardi. Qabel in-nies kienu fl-Strangers Gallery, iħarsu jisu qed jaraw dil-pantomina ssir. Però issa n-nies qed jibdew jgħidu isma' imma jiena se taffettwani. Nikkonsidra li nifsi la jiena laburist, għas nazzjonalist, u nikkonsidra li nifsi oġġettiv kemm nista'. Imma ma sax tkun neutrali, ħdej dal-żbalji goffi kbar li saru li. Il-ġurnalist veteran Godfrey Grima jgħid li l-problema ta' dan il-gvern hija nuqqas ta' kredibilità. Dil-amministrazzjoni qatt ma twemnet. U iktar ma indunajna li dil-amministrazzjoni taħbi minn nies, inqas bdiet titwemmen. U qal li l-amministrazzjoni preżenti hija diżonesta, immexxija minn Prim Ministru blaħila fit-tmexxija illi aktar moħħu fil-problemi tal-partit milli fil-problemi tal-pajjiż. Aħna rridu xagħat li jmexxi il-pajjiż li joħroġna llum minn dal-ħmar il-lejl,